taf xista jimbidel li għawnek ma jkunx għaw aktar kafe. Ek mux sew, ek ettedu. Għalli ħrut, ħana raw sajt, tkellem ċal. Assej kolla, tmur id-dar. Mur id-dar? Iva, xkell l-accident fit-toilet. Ġarala. Ma ħanejlek, inti aħjar tafżalli l-Walter, tax il-birħin kollu t-ċaċra mija, u għadillek inet jħu għost. Eħe, mela għedin tif mux irritin fisser.